Jim Warrell, il-Prim-Ministru tkellem dwar bidliet importanti li pajjiżna għad irid jesperjenza fosthom id-diskussjoni dwar l-użu tal-kannabis bħala mediċina, il-Professur Anthony Saracino Nglot tkellem dwar is-sensitività ta' dan is-suġġett, iżda fakkar li jrid ikollok kuraġġ ta' sur biex titkellem fuq suġġetti bħal dawn li jistgħu jagħmlu differenza f'ħajjet in-nies. M'għandix li x'kien dubju jien li għal darb'oħra il-Prim-Ministru wera kif ma jibżax jiffaċċja problemi, ma jibżax jiffaċċja affarijiet meta dawna jistgħu jkunu ta' ġid għas-soċjetà, speċjalment jekk daw se jkunu għal ġid tal-pazjent anke għal numru ta' pazjenti żgħar. Iċ-ċermen tal-Awtorità tal-Mediċini spjega li kif l-użu tal-kannabis għal skop mediku qiegħed fuq l-aġenda tal-pajjiż, l-Awtorità li jmexxi qed tarber sew l-azzjonijiet meħtieġa li jridu jittieħdu. Naħseb jien personali imma anke bħall-Awtorità li huwa d-dover tas-soċjetà illi wieħed jisma x'inhu jingħad u iżed milli jisma u jitkellem biss li hu azzjoni. U l-azzjoni tkun billi naraw kif nistgħu nġibu dawn il-prodotti mediċinali lejn il-pazjent li jkollu bżonnhom. Saracino Nglot b'esperjenza wiesa' fil-qasam mediku jgħid li suġġett dwar l-użu mediċinali tal-kannabis ma jistax jingħata tal-ġemp iżda daqstant ieħor appella għal kawtela. L-użu tal-marijuana f'dan il-każi għadu fil-bosta drabi esperimentali, li studji għadhom fil-bidu tagħhom, daqshekk ma jfissirx illi ma tistax tuża prodotti dak li nsejħulu off-label u allura jintużaw. Però rridu kawtela, rridu attenzjoni li da ma jfissirx illi wieħed għandu jitfa il-problema taħt it-tapit biex ma jfaċċjax il-problemi biex ma jitfaċċjax il-bidla. Fl-istess kuntest li tkellem il-Prim-Ministru nhar il-Ħadd li għadda, il-Professur Saracino Nglot qal li ħadd mandu jċaħħad lill-pazjent milli jieħu ċans b'mediċina alternattiva. Waqt li m'għandniex nibżgħu għaliex m'għandniex il-provi li l-prodott jaħdem, fl-istess ħin mefej m'għandniex mezzi oħra, għaliex le naqbel mal-Prim-Ministru minn aħna biex inċaħdu l-użu tal-prodott li għandu bżonn.